Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Nilqakom għal il-podcast tal-lum, nirringrazzjakom tal-li rġajtu għedin ma' għallum. Nibda billi nirringrazzja l-sponsors tagħna, 302 Motors li sibuhom Victory Street ħarqormi, issibulhom l-aqwa karozzi, imma l-aqwa karozzi ġifieri. Tistgħu titkellmu ma' Gerald u ma' Ħuħ, jgwidawkom għall-aqwa karozzi klassiċi u anke moderni. Dal-aħħar ġabu Ferrari wkoll u għandhom ħafna karozzi interessanti. Nixtieq nirringrazzja wkoll il-Tashmoon Caterers li ġibunna l-pasti wkoll illum. Għanna tal-snickers u l-muffins, l-lum għat li zzaqi. U nishtiq nirringrazzja l-patrickprince.com, sibulu diversi filamenti għal-printers, diversi printers u koll, filaments, accessori, u kif ukoll jistaw jaqdukom merchandise bħal flokkijiet, keychains, brieret, mugs u affarijiet oħra. Rosalind, grazzi tal-li ġejt, Rosalind, kif aħna? Għadajt, mux ħazin. Inta dajt? Kif Alla jridna. Li wieħed. Il-programmer, kif nsejħallu. Mela, Ros, illum ħan diskutu naqra fuq il-paganizmu. Naħħalli tkellimt ma' René, kont għadni naqa krenki għax kont jgħetni għafna għam id-drogi u għek. Ma s-serġajt. U l-lum dal-lejħat crash course kifetlek fuq il-paganizmu u koll ġejt biex namel refresh. Mela, il-paganizmu minn fej beda u l-affarijiet tal-madwar. Mela, meta tħares li l-etimoloġija tal-kelma pagan, ġafi l-oriġini tal-kelma pagan, hemm żewġ possibiltajiet, jew mill-Latin paganus jew pagus, aktarx paganus għax pagus. Pagus Greek, lej il-Greek. Naħseb, imma pratikament meta tara translation tagħha tiġi country dweller, xi ħadd li jgħix fil-kampanja. La paganism jiġi the practices of the country dweller. Hemmhekk kollox ibbażat fuq in-natura. Tosserva l-bidliet tal-istaġun, tosserva kif jikbru l-pjanti, l-proprjetajiet tal-pjanti, affarijiet hekk. U mbagħad illum il-ġurnata meta ngħidu paganism ħafna nies għalihom sar sinonimu ma' polytheism. Polytheism itwemmin f'aktar minn Alla wieħed, jew Alla raġel, Alla mara, mhux bil-fors pantheon sħiħ jista' jkun just God u Goddess. Mbagħad Għalek niddeq meta jużaw il-kelma paganizmu għax int pagan, dik id-dejani. Jekk tħares fil-archives tal-gazzetti lokali, jaf issib tal-inqas 6 ittri minnaħa tiegħi lej xi ħadd li jkun kiteb xi kumment fuq xi artiklu qed ngħidlek qabel l-internet fejn jgħajjat l-isparar tal-festa jew l-dekorazzjonijiet eċċessivi jew xalar eċċessiv bħala paganizmu dejjem speċi actually paganism is bla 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 li qed tgħid inti huwa idolatry mhux paganism m'għandux x'jaqsam. Ġifieri it's one of those things li turtani. Jien jinteressani paganizmu eżempju għax dejjem ngħid li l-fenomenu tal-UFO ifittex nies li jkunu people that live off the land, bħal bdiewa u nies oħra. Jista' jagħti il-każ ifhimni, ovvjament jekk inti ħadd tkun qiegħed mistoħbi ġodar, imdawwer bl-electronics u ħaġa oħra hemm ħafna inqas xans li ħatara xi ħaġa
li qed isseħħ fis-sema li qed isseħħ ġo nofs ħalqa jekk inti qiegħed f'nofs ħalqa mixħut hemmhekk tħares lejn l-istilel x'ċans isu li ħatara xi ħaġa stramba ħafna aktar faċilment, jiġifieri jekk hux waħda tiġbed lill-oħra jew bil-kontra, it's open for debate, imma jista' jagħti il-każ kif qed tgħid int. Ma il-paganizmu ġifieri beda minn ħafna qabel daw l-allat u hekk li kellna matul iż-żmien bħal. Pratikament jekk tħares anke lej il-mod ta' kif huma mibnijin it-tempji mhux ta' Malta biss, tempji preistoriċi ta' madwar id-dinja ħassib alignment ma' tluħ jonżol tax-xemx fil-solstices jew equinoxes, ġifieri mal-bidliet tal-istaġun ħassib li forsi il-qamar kif jirrifletti ġewwa ċertu kmamar f'dak it-tempji jagħmel dawl f'ċertu fażijiet li jillumina area partikolari jew alignment ma' ċertu stilel, pereżempju, ovvjament taking into account li il-poles tad-dinja x-xiftjaw jekk tikkalkula kemm ikun perjodu ieħor antik tempju. Ma kif aktar x'kienu l-Israel dak iż-żmien kapaċi ssib korrespondenzi l-aktar famużi li jiġu f'moħħi, pereżempju jgħidlek il-piramidi ta' Giza huma aligned ma' Orion's Belt. Ġifieri hija l-bniedem qabel ma ikkultura l nnifsu u beda jibni djar f'mod artifiċjali biex jgħidu hekk mhux jgħix ġewwa imma attwalment jibni xi ħaġa hu da bil-fors kellu josserva n-natura ta' madwaru. Mbagħad qabel ma fehem għalfejn ċertu fenomeni naturali isiru hekk, they were deified. Jew hekk jew irrealizza li hija xi ħaġa tant mela fil-juża fin-natura li impossibbli hija miżera bħal eżistenza umana, forsi hija xi ħaġa oltre, hija xi ħaġa infinita. Allora hemmhekk imbagħad saret Alla, God, Goddess, Deity, whatever. Ma iva anke llum il-ġurnata within pagan circles għandek min jgħidlek I don't really like to apply labels to myself, just me and the universe. Ġifieri anke dawk li jena ngħid għaw ħafna witchy type people. Ġifieri għandek in-nies li they might not necessarily call themselves witches or pagans, but it's there. Whatever they believe in, il-lifestyle tagħhom, it's there, anke jekk huma ma jitfawlix tikketta. Titlu. Eżempju, jiena li noqgħod ninnota meta tu xi trip xi psychedelic jew hekk tibda tinnota geometry u affarijiet oħra. L-aħħar ħadd il-mushrooms eżempju bdejt nara shapes minn circle u triangle. U dik il-ħaġa t-circle u triangle, ġifieri circle u triangle ġo fiha, ma circle kienet 3D. Bdejt nifoka fuq l-ispazju ta' bejn is-circle ma nafx għalxiex jinda. Ma tipo fuq affarijiet naturali naħseb li jiena il-psychedelics jgħinu biex jibnu t-tempji għalija, naħseb ma nafx. Jista' jkun ukoll anke tħares lej bebbuxu għandek l-spiral. Ara l-spiral kemm huwa motif popolari mhux Malta biss imma anke barra. U anke Malta stess, alright, imma tgħid għaw l-spirals, imma mhux kollha l-istess. L-spirals taħal trajxin huma partikolari. Min jgħid li jista' jkun waves, jista' jkun grapevines. Jista' jkun ukoll jekk meta tara galassja mill-bot. Jista' jkun ukoll għax għandek dak id-daqsxejn spikes. U mbagħad għandek l-spirals tal-hypogeum li huma aktar ishom siġra. Għandek l-spirals fin-nord jidhirli tad-dolmen fih l-spirals. Tad-dolmen ma nafx bija di. Id-dolmen hotel mibnija fuq Temple Site. L-spirals issibhom f'ħafna postijiet. Anke Malta u kollha huma differenti, kollha huma l-osservazzjoni differenti skont kif rawa dak iż-żmien in-nies li bnewhom. Jew illi sabuhom mibnijin u mbagħad komplew jespandu fuqhom. M'hemm xejn jgħid li beda jibni ċikku u spiċċa jibni ċikku, forsi beda ċikku u spiċċa Peppi. Nfhem biex taċċaqlaq dawk il-ġebel il-kbar biex ħafru ħattarxin. Ħadu x-xogħol, Yes. Ġara. Ġifieri, all right?
All right. Darba sieħbi bat li għalli hemm ġebla ġgantija għalli u hemm jisu għaljem fuqha. U dil-ġebla vera stramba jedha triangle, literalment jisa spaceship. U waħda kienet edha wiċċa kienet edha ġifiri għaxi mux edha triangle u ċatta, edha triangle bl-angles mawġin. Waħda kienet edha bl-angles mawġin ġifiri l-isfelek, u l-għora kienet meqluba l-fuq. U dik li kienet meqluba l-fuq, jider letteralment bil-flash, jek tiħdu bil-flash, jiġi jider għalien, brasu kbira mid-dak tal-għajnej kbar. Ix-xaman taf li mu? Le. Dak kienem tempju li l-lum il-ġurnata madux jeżisti ta' trapna, Zabbuċ Malta, jidirli. Nkun meta provajt nfittex għajn bħala ta' trapna Zabbuċ. Normalment kien iż-Zabbuċ ta' għawdex kienu jispeċifikaw għawdex. U għemmek kienu sabu xie pottery shards u fuqon kienem il-xaman impinġi u kifettejt int ras triangolari, għajnej, ġisem stick figure, jisu għaljen. Meta tħares li skorbina, dik li jennajt la skorbina, dik kienet l-istatwina. Qabel ma nidħlu fi skorbina, femu naqra kif ġit l-skorbina. Mela da, n-nies ta' skorba u ta' ardalam kienu l-istess periodu ta' nies. N-nies ta' ħaġar im, ħaltar xien, etc. Daw ġew warajhom, ġifieri first wave ta' nies Maltin kienu ta' żmien ardalam, ta' skorba, etc. Ta' skorba huwa l-imġar. Umbad daw sparixxew telqum, aktar xtelqum minn Malta, umbad ġew dak li nafuhom bħala temple builders. In-nies ta' ħaġar qim, ta' Tarshan temples, and so on. Di li jennajt la skorbina għax hija statwina li nstabet ta' skorba, instabet maqsuma fit 3 bitxiet, ir-ras it-torso u s-saqaj jisu sal il-koppa birtu ieħor, u bħala dera hija differenti ħafna mill-mara l-ħoxna, għandha rasa triangolari, għandha lines jisom grooves fuq ġisima, issa jekkux forsi minn immodella li kellu tatus jew jewelry jew jekk għal xi raġuni jisom grooves line work, is-sider ippuntat, torso ċat umbat jisek għandek l-speed bumps għas-sider, waħda fuq kol naħa, u għandha l-parti tagħha hija formata ħafna, espliċita li hija mara. Umbat meta tħares il-warra nisu xkaffa mhux attont, imma literalment joħroġ dritt, umbat jinżel triangolari ħafna. Issa ta' skorba u ta' trapna huma perjodi differenti, hemm qabża kbira fl-ammont ta' snin li għaddew minn bejnietom, però jekkux in-nies li jagħmlu da x-xaman li nstab imnaqqax fuq biċċa poteri ta' trapna, forsi b'xi mod kienu raw din l-istatwa minn ta' ġrat, forsi dak iż-żmien ma kienx għadha mirdu ma daqshekk fil-qiegħ bħal meta sibni aħna, jew jekkux raw xi ħaġa barra, ekkux għaljen, ekkux whatever, ma nafux, u bħala stil huwa simili. Għandek dak il-ħaġa triangolari tinstab f'daw it-tnej. Il-bqija mill-anthropomorphic figures li rajt jiena, ġifieri figuri li jkollhom xaħta umana volja forsi ma jkunux kompletament umani. Kena tinstabet statwa li jisu wiċċ ta' bniedem imma mbagħad il-bqija bebbuxu. Vera. Jekk tħares fi ktib ta' Dr. Isabel Vella Gregory, hemm daqsxejn ritratti mhux ħażin ta' statwi differenti li nstabu. Anke pereżempju ħafna nies jafu l-mara l-ħoxna Sleeping Lady tal-Hypogeum. Mhijiex l-unika waħda li nstabet fuq sufan, jew altar, jew xkien, imma kien hemm oħrajn. Għandek ħafna differenti, anke tibda tara l-hairstyles differenti fuq daw il-figuri li nstabu, minn xaru maljat, minn xaru qasim, minn xaru twil. Astja. Meta tibda tara. Dettaljata. Iva. Meta tibda tara l-ammont ta' statwi li nstabu bejn Malta u Għawdex,
Tgħid imma kif possibbli the average person m'għandux idea tal-istorja rikka li għandna Malta għalfejn jisu vizzju għandna bil-mentalità kolonjali li jekk huwa barrani dejjem tal-hawn ċar huwa superjuri. Għax dik hija l-attitudni ta' ħafna nies jekk ġej mill-Ingilterra huwa superjuri mill-Malti. Anke jien niltaqa' magħha f'xogħli meta xi ħadd ikun irid ibaħħar. Ovvjament xi jitolbuk il-white sage. White sage hija xi ħaġa Native American. Ma ngħidx li hija ħażina li tuża jekk dejjem tuża f'mod b'rispett u tkun taf x'in tagħmel, imma għandna tradizzjoni lokali biż-żebbuċ. Għalfejn irridu nisselfu meta għandna xi ħaġa lokali. Ġifieri żebbuċ u stage l-istess ħaġa. L-istess użu. Infatti spiċċajt nagħmel l-smudge sticks għax da jissejħu smudge sticks li jkun bundle tal-herb partikolari ikun marbut u jiġi jisu sigaru. Tqabbadlu tarf bin-nar, titfil fjamma u bid-daħna tbaħħar. Imma għandna tradizzjoni lokali. Għalfej bil-forsi rridu nisselfu tradizzjonalment. Iż-żebbuċ l-aktar magħruf imma laqgħu ntużaw ukoll il-clean, il-rosemary u il-rant, il-bay leaves. Dawk huma 3 pjanti li tradizzjonalment intużaw Malta biex baħru. Storikament biex baħru. Spiċċajt ovvjament l-għadija xi ħaġa lokali m'intix ħassibhom lesti, alla kultant żmien immur naqta' mis-silġa tagħna u noqgħod nagħmilhom jiena. Imma min imbagħad jippreferi jużalek il-white sage tista' toffrilu d-dinja għax xorta l-white sage ħajkun irid. Fair enough, jien personalment ma nużax. Għax ħafna minn għal-jom li l-white sage jgħatem biex tkeċċi line jew biex tkeċċi n-negattività fil-verità meta tħares lej tradizzjonijiet Native American ma jintużawx biex ikeċċu, jintużaw biex tiġbed lajnuna divina, tiġbed the positive energy biex tkeċċi għandek pjanti oħrajn. Allora niprova anke f'xogħol istess neduka u nżomm id-daqxej. Kemm taħdem il-ħaġa? Taħdem, speċjalment meta nkun għalma ta' ximkien. Mela ġibli għalqa, no? Ara, il-proċess qed ngħidlek taħdem kont ħanejdlek meta nkun għalma ta' ximkien nipprova dejjem nieħu żebbuċ miegħi meta nkun għamilt biżżej biex nieħdu l-emmulaw miegħi. U awtomatikament nisma' xi ħadd da white sage. Jew jitkellmu bejniethom salvia bianca. No, that is olive. U nibda ngħidilhom il-proċess ta' tbaħħir għax tiltaqa' ma' nies li m'għandhomx idea ta' x'inhu tbaħħir. Allura hekk tipprova żżomm daqsxejn tradizzjoni ħajja. Jien ma nafx hija naqra xi ħaġa. Il-proċess għax m'għandniex xettiċi niltaqa'. Imma il-mod ta' kif nispjega meta xi ħadd ikun xettiku il-Malti jgħidlek ejduħek biex Alla jgħinek. Issek Alla tiħdux f'mod letterali u metaforiku, inti qed tagħmel xi ħaġa biex tgħin is-sitwazzjoni tiegħek. Anke ġast billi għandek dil-bundle ta' herbs, ekku żebbuċ, ekku sage, ekku rosemary, whatever. U you're going through the motions, issiri sa a moving meditation. U inti anke jekk huwa just the placebo effect, inti tagħmel xi ħaġa biex tgħin lek nifsek u tgħin is-sitwazzjoni tiegħek. Anke minn dak l-aspett qed tagħmel xi ħaġa barra minn normal li tgħid jien qed nipprova minn kollox biex ngħin ruħi. Anke just jekk ma temminx li hemm xi influenza ta' billi taħlaq biċċa pjanta li rieħa tagħha ħa tagħmel xi ħaġa, just billi tagħmel il-movimenti, billi tagħmel il-proċess u li inti tieqaf u qed tagħmlu f'mod mindful li qed tagħti każ eżatt x'inti tagħmel, diġà tgħinek biex tħossok aħjar u tgħid m'għandix nitlef ħa nipprova. Ġifieri għandek dak l-element. Mhux tagħmel affarijiet tifhem li da ma stja jiena nara kontroversjali għalija ma nafx għalxiex. Ma moħħi ma jipproċessaħiex ma nibda nitimma kif din d-duħħan ħajaħdem għax ma nafx il-mechanics tagħha ma jipproċessaħħomx moħħi dik il-problema li għandi jinbija. Però naf eżempju forsi naħseb naqa' taħt il-kategorija ta' pagan ukoll jiena pereżempju jiena ma ħobx neqret, fimt?
anke l-fenomenu, jek tagħmel xi ħaġa ħażina ħajtik xi ħaġa lura ħażina. Ġifieri, jekk tagħmel fil-paganizmu jekk toffri l-offerings li jkunu tajbin, ġifieri toffrihom lin-natura, inti ħatirċievi l-affarijiet lura. L-Ingliż jgħidlek you reap what you sow, ġifieri xiftet jew wisq dejjem ħajkun hemm da biżejjed tkun jgħat ximkien xaħat jistaqsik xaħġa u l-mod ta' kif twieġbu diġa jissak you're setting the tone l-interaction kif ħatkun, you are reaping what you're sowing. Da anke jekk jisimgħu tmaqda xaħat taf xqalet fuq it-tali u t-talija, tipo. Jena, etnejlek, jena ċertu affarijiet tipo ma nafx nimxi magħhom minn ma naf. Li għalissa daħħabat niskopri ta' paganizmu, ġifieri jekk ikun hemm pjanta ma nipprova ma naf fiġix nandur magħha madwara. Eżempju jien naf nara xi kelb bil-ġuħ awtomatikament mingħajr ma naf mmur nitemgħu jiena jew qattus ħammur nitemgħu żgur mhux forsi. Inti qatt ma smajt il-ħadd jgħid għax jiena nanna kienet nkella ġnien sabiħ, kienet toħroġ fil-ġnien u toqgħod tkellem il-pjanti tagħha u kienu jikbru sbieħ. The energy exchange li għat issir anke il-vibrations tal-leħen mhux ġast kemet issaqihom jew kemet ittihom dawl, imma anke l-mod ta' kif dew ħsiebhom l-istess mod jekk inti għandek bżonn taqta' werqa minn pjanta biex tuża billi tgħid please u thank you ma ħadd iswik xejn. Imma you're doing it mindfully li inti taf, alright, mela biex ingawdiha il-pjanta minix ħanieħu aktar milli għandi bżonn. Ħanaqta b'mod li minix ħanamija. U mingħajr ma trid isek toħloq relazzjoni magħha. Kont noqgħod posta u ħażabbar ġifieri kien hemm siġra tal-lum kienet hekk mitluqa qiegħda tmut ġifieri rġajt tajt tal-ħajja men. Ġifieri reġgħet abdet u da tara wkoll jekk inti tkun qed tħossok hekk vera overwhelmed u qiegħda taħt siġra. Isek it helps to ground yourself. Hemm min taħt siġra, min immur passiġġa taħdej il-baħar. Ma tantx dak is-siġri tax kellek qalb barra ma. Ejwa, u biex tmur f'xi ġim pubbliku titqgħod attenta ma mhux tilfest fuq xi ħaġa. True story. Il-paganizmu wkoll jidħol eżempju f'dawn l-affarijiet li huma tones u ritwali oħra. Dawk jużawhom ma' Malta jagħmlu ritwali u affarijiet oħra bħal tipo gathering. Ritwal kwalunkwe persuna tista' tagħmlu. Bħal xamanizm insomma ma li xamanizm hawn min jipprattika Malta. Personalment mhux triqti. Jiena fej jidħol my personal practice naħdem ħafna bil-herbs, herbal teas, tisjid, tbaħħir, affarietek. Nosserva lunar phases differenti hemm min jagħti każ biss il-full moon jew forsi il-new moon ukoll jiena nipprova nagħti każ il-fażijiet kollha tal-qamar. Il-fażijiet differenti they lend themselves to different kinds of work. Per eżempju, jekk għandek minn new moon qiegħed jikber għall-ewwel crescent meta jkun qisu l-ewwel bracket biex niftehmu. Hemmhekk qisu huwa żmien tajjeb biex tibda tippjana x'ħad tagħmel f'da 3 ġimgħat li ġejjin. U mbagħad minn first crescent jiġi għal half moon. Hemmhekk korrejt mela short term goals hemmhekk x'ilħaq tagħmilt. Isek tkun qed tippjana ftit ħalli anke ma tiġix overwhelmed għax ħajja maġla. Hekk tgħin alright mela sa dil-lunar phase li jmiss jena qed ikun ħadd ħsieb ċertu affarijiet u tibda tippjana accordingly. La darba mbagħad mill-full moon jibda jiċkint mela new moon hemmhekk affarijiet li titeħles minnhom. Affarijiet jiena fekk għandek xi deadline u titlaħ u tgħid alright mela jiena anke jekk għall-argument fadal li xahar ħanipprova li fdal ġimgħatejn li jmiss sa new moon li jmiss ħanipprova neħilsu. Jekk għandek bżonn diskursata ma' xi ħadd li forsi relazzjoni anke ġast taħbiberija, hemm ċertu affarijiet hemm bżonn jinqataw
tagħmilha tul dak iż-żmien jew vizzju tgħid irrid naqta' rabbejt dal-vizzju irrid naqtaw. It's a good time to focus on that għal affarijiet mhux biex tiktej affarijiet ġodda ma biex tagħlaq daqsxejn kapitli. Interessanti. Ġifieri f'dawk il-fażijiet ikun iktar ċans li tirnexxi f'dawk Jisu l-qamar issa beda jgħid x'kelma ħana x'ħan xekken f'ħajti. Mid-ritwal m'għandekx għalfej tifga kamra bid-duħħan tal-inċens u tixel miljon xema li tkun għall-aħħar soqgħod xema x'tqabbad kull maw. M'hemmx għalfej jkunu komplikati ħafna, jista' jkun ġast id-direzzjoni li inti qed tħawwat il-kafè l-ewwel ħaġa filgħodu. Iddawru clockwise għal xi ħaġa li tirassir, iddawru anti-clockwise għal xi ħaġa li titwaqqafha. Per eżempju, tgħid olejt mela jiena llum għandi dal-kuntratt irid nagħlqu. Irid nagħlqu fis-sens irid nakkwista dal-kuntratt. Mela allura jiena f'moħħi ngħid olejt mela llum ħanifoka biex jirnexxieli nieħdu dal-kuntratt. U waqt li qed nipprepara l-kafè, nagħti bil-kuċċarina clockwise. Jekk jiena għall-argument naħdem u għandi l-impjegati u ngħid għandi bżonn nkeċċer xi ħadd. Allura bil-kuċċarina anti-clockwise. Affarijiet sempliċi jekk anke ġast waqt li qed tieħu shower. Waqt li qed naddaf, hemm ħafna modi kif tagħmel ritwal sempliċi, ritwal li huwa prattiku. Again, mill-ħanut niltaqa' ma' ħafna nies li jgħidu li kemm nixtieq ikolli xans nipprattika ma m'għandix xans għax ix-xogħol u t-tfal u ħaġa oħra. Iċ-ċans nifhimha għax anke jiena mbagħad biex insib ċans għal xortu affarijiet, imma m'hemmx għalfejn tkun xi ħaġa spettakolari, tista' tkun xi ħaġa bażika li bil-fors tagħmilha, kuljum bil-fors tiekol, bil-fors tixrob, bil-fors tieħu shower. Ġifieri billi ddaħħal daqsxejn element maġiku fiha l-ħaġa ma ħatiswilek xejn. Inti tbieħ l-affarijiet hekk Yes. Fejn jistgħu jsibu? Il-ħanut jismu Fata Morgana, bħalissa issa xahar li għadda laq 6 snin. Naħdem id-dar, m'għandi kamra ma ta' ħaltajx li nies ikun jistgħu jiġu by appointment. Edha Facebook, Instagram, TikTok, kif ifittxu Fata Morgana Malta, kunu jistgħu isibuni. Mu bħalissa din naħdmu biex niftaħ il-ħanut li ħajkun ħaġrit qudiem il-ħajpoġihom. Bħalissa il-building works għaddejjin ġifieri. It-tir huwa li sa dieħla nkun ftaħt. Għax wara 6 snin, I'm desperate for more space. I'm running out of space. Għax l-iktar li jiġu jsaqsu n-nies? Skont, mhux kulħadd l-istess, imma affarijiet fejn jidħol tbaħħir, fejn jidħol protection, fejn jidħol incense, herbs, essential oils, xemat, tarot cards, oracle cards, crystals, dawk huma li ngħidlhom bread and butter, dawk huma l-affarijiet li dejjem. Mbagħad ikollok l-affarijiet seasonal. Eżempju, issa minn Santa Marija naqleb spooky season. Għandi xahar u nofs, hija everyday is Halloween. Imma biex ma nqażżiziex, għaliex forsi mhux kulħadd għal xi raġuni li ma nifhimiex, mhux kulħadd huwa daqshekk entużjast fuqu. Minn Santa Marija nibda Halloween season, u mbagħad mill-ewwel ta' Novembru naqelbu fuq affarijiet ta' miliet. Biex nagħtu kontest, il-Halloween għandu x'jaqsam mal-mejtin u affarijiet oħra. Fil-paganizmu. Huwa Samhain. Meta tiġi biex taħsad u hekk hux. Eżatt, mela 31 Oktober huwa Samhain tagħha miktuba SAMHAN. Min jgħidha Samhain, min jgħidha Samhain, min jgħidha f'ħafna modi differenti, jiena ngħidha Samhain. Nipprova nqarreb kemm jista' jkun għall-pronunzja korretta. U dak huwa żmien ta' meta jgħidu the veil between the world of the living and the spirit world is lifted. Meta tħares li kulturi varji minn madwar id-dinja jistu dejjem għandek dak l-element ta' honoring the ancestors li issa minna u lem ħankunu għedin fej il-natura qed tmut
tħares lejn Malta l-istaġuni Malta fakjati. Imma barra minn Malta la darba taħsat għandek il-harvest sal-miliet kollox mejjet. Bħadġeja x-xitwa, ma jikber xej fi x-xitwa. Malta x-xitwa huwa l-aktar staġun li tara frotti lajn fuq is-siġar. Ġifiri l-istaġuni Maltin da xej ma jaqblux ma bqija tad-dinja. Umbat għandek Jul li huwa l-Winter Solstice li normalment ikun 21st December and that is the shortest day and the longest night. Ġifiri mill-Winter Solstice lem tista' tara bħala the return of the light li issa l-aktar perjodu mudlam għadda issa nibdew looking forward għal-rebbija. Ġifi l-imbat ġi l-ekwivalent Kristjanu għal-miliet. Meta kadija raw meta ħadd tkun iċ-ċelebrazzjoni tal-miliet ħarsa madwarhom raw li ħafna winter festivals kienu madwar 21st, 22nd, 23rd December. Għallu għodajt mela biex nakkwistaw aktar Kristjani. Dinija, mux teorija, dinija kif ġara storikament. Għallu mela ħanit ċelebraw il-wilt ta' Ġesu 25th December. Ħalli n-nies ma jisibuġ daqseg bigbida biex jaqilbu mid-reliġjon tagħhom għal din reliġjon ġdida ta' kizmin. Fil-verità Kristu tulet lejġi għawissu. Spring summer meta tibda tara l-iskritturi u kif kienu l-istilel fis-sema u ħaġa oħra u anke eżempju ta' meta kien hemm it-trabi, ir-reġistru x'naf jien ma kienx ix-xitwa. Hemm konfużjoni fuq ma insomma. Iva. Jippreferu jagħmlu dak iċ-ċoċċati. Però iktar jisa nature-based, paganizmu nature-based, mill-li affarijiet pal kristjanizmu u reliġjonijiet oħra fejn qed jaduraw Alla jisa iktar qed tirringrazzja l-paganizmu in-natura milli. Iva, infatti ssib ukoll min huwa jgħidlek jiena pagan imma ateu. They work with nature without an element of divinity. But ma jkunux polytheistic jew monotheistic, just they are atheists. Għalek naħseb li jena, per eżempju, bħal mara l-ħoxna jew mara boċċa, ma jħedux għalija. Uja, memx ħażin billi ngħidu ħoxna, għalekx. I'm built like a goddess. Uja, ma jkun għamil juhu għalija, hu. Insomma, ngħidu hekk, tipo iktar ta' rappreżenta l-fertilità u dik hija teorija. U l-natura naħseb jiena allura jagħmlu forma ta' marax tagħti xi ħaġa, tagħti l-ħajja. L-om tagħti l-ħajja, eżatt, apparti minn hekk da qegħdin nitkellmu kien żmien li għall-ikel taħdem sew biex l-ħam tittikkaċċa, titilħut, tittistat, titilqamħ, taħdem round the clock u taqla l-bajt bil-Malti biex jinnexxielek ikollok harvest. Ġieli da mhux bħallhom kemm tafas fuq il-bolt, jew l-wolt, jew whatever, u jġibulek wara l-bib tad-dar. Ġifieri biex ikollok figura korpulenti, ħoxna, mibruma jtila li trid bħalek, ġifieri di għara xlussu Rrit ikun hemm, ġieli u żgur li kienet simbolu ta' saħħa, ta' fertilità ġdi, tant kemm kienet rispettata li jekk jiena għandi 4 ħobżiet, 2 minnhom ħantihom lila. Għax di importanti. Kienitx bħalma sibt ċertu kulturi fejn you have the living God avatar. Jew ekkux l-idea aktar ġda priestess, whatever, jaf kien hemm priestess li kienu jħaxnuha as the priestess, as the representative of the goddess, per eżempju, teorija tiegħi imma taraf kulturi oħrajn di, ġifieri. Per eżempju, jiena forsi kien hemm kif qed inti dil-figura li tarrappreżenta dil-biċċa tax-xogħol. Imma mbagħad titqgħod qis li Malta ma kienx daqshekk annimali u hekk li jikkonsumaw iktar kienu jiddependu mis-sajt. Mis-sajt, ifhimni, kien hawn imma titara fl-imżmien jekk hux qabel il-continental drift jew wara. Eżatt ma nafux meta kien l-aħħar
l-aħħar representation ta' dil-mara l-ħoxna dil-goddess. Jena naħseb li t-tempju ta' Malta huma ferm eqdem minni jgħidu it-teorija tiegħi. Jista' jkun u da bħalma jiġri tada anke llum il-ġurnata min jaf kemm hawn knejjes u kappelli mibnijin fuq postijiet fejn qabel kien hemm tempju. Tapiju. Mhux hekk biss, anke eżempju mhux ħammurlek preistorja, ħammurlek tempji Romani. L-imdina meta kienu għadin jagħmlu l-paviment ma nafx kemm il-sen ilu, reġgħu sabu l-foundations ta' dak li aktar x'kien the Temple of Apollo. Viċin il-katedral. Mbagħad l-imtarfa kellek it-tempju ta' Proserpina llum il-ġurnata car park. Imma t-tempju ta' Proserpina ċertu l-ħam għadu jeżisti sibu ma' faċċati ta' ministerji. Ġifi recycling. Jidir li mal-Ministru tas-Saħħa l-aktar li hemm irħam minn tat-tempju ta' Proserpina, ma fejn kien hemm it-tempju ta' Proserpina mekk kienet tibdet kappella wkoll imbagħad xeda li jdum u nkissret. Għandek tas-silġ beda from a prehistoric temple għal Temple of Juno u issa għandek il-kappella tal-Madonna tas-Silġ f'tet metri bot. Tempju hemm ma ħoġ nafbi. Mbagħad għandek anke taħal tajxin. Taħalluqa kien hemm tempju radmu. Għandikun, imma ma tantx familjari miegħu, imma taħal tajxin tara eżatt bib ma tajxin temples, għandek il-Knisja tal-Irwieħ. And ironically, tajxin cemetery phase, ġuri dak it-tempju hemmhekk kemm erja minnhom fejn kienet instabu ħafna remains ta' nies. Għada, ġuri hemmhekk aktar xintuża bħala ċimiterju. Il-kappella li bnew ma' ġembu, il-kappella tal-Irwieħ hemm iċ-ċimiterju wkoll, ġuri mhux ġast għandek tempju Kristjan ma' ġemb tempju pagan, imma għandek ċimiterju Kristjan ma' ġemb ċimiterju pagan. Baqa juża l-istess. Baqa jisu l-vibes tal-post. Ek, l-ispirazzjoni ġiet illi għonek ta' ximisna nibnu. Ek, l-enerġi imprint tal-post xi kultant kelmek. X'aktarx eżempju li ħaġar kien ilu li jafu bih. Jista' jagħti il-każ. Eżempju għax kien hemm diġà aċċessi tad-djar għal-post għall-lok, ġifiri. Fimni, da titqis li anke eżempju fi żmien ta' meta instab il-hypogeum bħala regolamenti għal-conservation tal-heritage Malta. Ma kienxaw liġijiet. Għam 11 sena miftuħek, kulħadd jisraq minnu? Mhux jisraq minnu, djar u t-toroq li nbnew ħafru jkissru, hemmhekk kien hemm merja ħafna kbar mill-li fadal illum il-ġurnata, qabel ma kien hemm xi ħadd li rapporta li isma' hawnhekk sibna xi ħaġa. Sabu l-oraklu. Hemm l-Oracle Room hemmhekk hija. Imma mbagħad hawn tempji oħrajn li nafu bihom, imma ma ġewx skavati, eżempju ħafna nies jafu bil-hypogeum ta' Ħalsaflieni u ma jafux bil-assistenza tal-hypogeum ta' Santa Lucia. Għaret, iwa. Ijat malu just fencing, ma tistax tidħol fija l-art, imma minħabba nuqqas ta' fondi nimmaġina qatt ma ġie skavat. Hija interessanti eżempju Santa Lucia ħalluqa ħat-tarxin u bat-tarxin għandek nej vera close ta' xulxin. U tempji ta' Kordin. Tempji ta' Kordin kien hemm tlieta oriġinalment wieħed li għadna nafu fejn. Li għad bib ma l-Knisja ta' Sant'Antnin. Fejn kienu mela l-oħrajn? Ma jafux. Aktarx meta kadi jimbnew id-djar u t-toroq sabuhom kissu kollox. Użaw il-ġebel naħseb biex jkomplu jibnu. Mhux hekk. Interessanti li. Anke Whittlehine kien hemm tempju. Whittlehine iwa qed baqa' ġebla. Waħda. Iż-żejtun parti tas-silġ għax l-erja tas-silġ hemmhekk bil-mixi tasal iż-żejtun. Imma ż-żejtun ukoll kien hemm tempju. Kien hemm tempju żejtun. Illum il-ġurnata hija ġo fuq biċ-art privata ma fadalx ħafna minnu imma m'hemmx aċċess għall-pubbliku għaliha. U daqskemm kien hawn fis-South speċjalment wieħed jillinkja mal ieħor jisu. Ikun interessanti li kieku nkunu nistgħu naraw eżattament fejn qegħdin u fejn. Jidher il-port minnu. Li kikun jinnexxinna nifmu kif kienu aligned wieħed mal-ieħor kieku jaf ikollna insight aħjar ta' orrejt mela għalfej da imbenaw jista' jkun li apparti bħala tempju seta' jintuża biex jgħaddu
sinjal minn wieħed għal ieħor jekk ikun ġej xi ħadd jattakka pereżempju. Bl-istess mod kif it-todijiet kienu jibnuhom ċertu distanza minn xulxin biex ikun jistgħu jitfgħu signals minn wieħed għal ieħor, forsi kien hemm xi ħaġa simili. Ma nafx hekk qatt rajt xi dokumentarju jew xi ktieb jew xi ħaġa li early pyramids were made of rubble. Jiġifieri pereżempju nsibu dawk tal-Ingilterra li huma il-cairns. Half circles. Mbagħad hemm l-oħrajn li qegħdin nsejt fejn l-Afrika minn għalija jibdew rubble. Mbagħad qegħdu l-ġebel madwaru biex jiġi format bħala triangle. Jista' jkun għax imbagħad għandek the way in between għandek l-step pyramids u mbagħad għandek il-piramidi kif naħsbu tal-Eġittu. Issa jekk toqgħod tħares lejn tliet għoljiet ta' għodix. Jekk tara l-għolja tas-Salvatur. Nafx ħatej forsi kienet piramida? Le, forsi kienet early pyramid, no? Jista' jagħti il-każ da bħal manġili jgħidu għala dil-forma ta' dil-olja jisa qafas ta' dajsa jista' jkun kienet lajka ta' Noè. Għax jekk toqgħod tinnota eżempju għandek il-tipi ta' ġgantija taħares fuqhom. Jew forsi kien hemm xi tempju ieħor hemm l-intilef. Mbagħad hemm tapiju. Mbagħad jekk kien hemm xi tempju jeġġa l-baħar. Dak smajt bih. Mbagħad hemm mbagħad għandek Santa Verna li għad fuq art privata wkoll. Jekk toqgħod tillajnjhom. Tiġi Orion's Belt somehow, ma nafx kombinazzjoni. Ifhimni kemm qegħdin bot mill-Eġittu. Maħniex, le. Ġifieri s-sema li kienu jaraw l-Eġittu, s-sema li kienu jaraw Malta, mhux ħassib xi differenzi massivi. Sardenja u Sqallija sabu xi piramidi. Għandek l-Alġerija. U jiena mejta biex immur Sardenja għax meta tħares it-tempji hemmhekk u tħares it-tempji Maltin, il-vibe isek qed tara Malta imma aktar kompluta. U darba kont qed nara dokumentarju. Stuprata. Iktar preservata jekk għadwa f'mod aktar pożittiv. Imma qed nerek da ilu naħseb ilu 5 snin kont qed nara dokumentarju fuq ma nafx l-istazzjon Taljan u kien kollu fuq Sardenja u ħares lej it-tempji hemmhekk bdejt ngħid l-ostra da jisek qed tara taħalta għajxien imma bis-saqaf u m'għandekx il-gaps l-ostra kemm nixtieq inkun immur hemm biex forsi meta niġi lura nkun nista' nifhem aħjar x'għandna hawn. Għax għedin iktar complete, tu. U up to a certain point, in-nies li kienu ħakmu Sardenja u li kienu ħakmu Malta kienu aligned u mbagħad kien hemm diversions. Imma kien hemm ċertu ammont ta' nies li ħakmu hemmhekk, ħakmu hawn ukoll. Imma mbagħad ma baqgħetx identika l-istorja, imma kien hemm ta' inqas 3 jew 4 jidhirli li kienu ħadu over Sardenja u Malta wkoll. Iġifieri l-influenza ta' dan nies li konna kolonja tagħhom hawn jaf hemm l-imprint tagħhom hemmhekk ukoll għal aktar u aktar tik vibe li tista' tifhem Malta eżattament x'għandna u m'għandniex. Taħseb li l-car trucks li nsibu kien madwar l-Ewropa u hekk taħseb li saru mill-istess nies? Għax eżempju ssibhom it-Turkija, ssibhom Sardenja, ssibhom diversi lokijiet għaw Malta fl-Ewropa. Ma ngħidlekx bil-istess nies, imma. Jew l-istess ideoloġija forsi? L-istess ideoloġija forsi da bħalma għandek id-draguni f'ħafna kulturi differenti. Issa jekk hux id-draguni huma inspirati mill-remains ta' dinożawri jew jekk hux għax vera kien hemm id-draguni jeżistu ħadd ma jista' jgħid. Imma xi ħaġa fil-collective consciousness kienet għadha hemm li qalet l-osta dak dragun. Imma t-Ċina jgħat mod, u Wales jgħat mod ieħor, u l-Ġermanja mod ieħor. Imma sibu f'ħafna postijiet differenti. F'ħafna kulturi. Bl-istess mod ngħidlek il-kartrazz jaf something in the collective consciousness waslet għall-eżistenza tal-kartrazz li xi ħadd x'imkien f'dal-pajjiż u xi ħadd f'dal-pajjiż u xi ħadd f'dal-pajjiż ġiethom din l-idea. U għamluhom. Jekk għamluhom nies, ma nafux. Taħseb li qasmu bl-art jew waqt l-ISH jew taħseb li kienu jużaw id-dajes? Ifhimni, dajes minn dejjem intużaw. Anke pereżempju
bħalissa qed nikteb workshop Water and Magic and Practice. Pratikament jiena s-sajf ma narmax markets, s-sajf nqattaw workshops. Sa l-oħra kont bdej the elemental series ta' workshops bil-fire, għax in-nar huwa l-element li aktar nħossni komda miegħu jien. Issa qed naħdem ma l-element li l-inqas nħossni komda miegħu jien, li huwa l-ilma. U meta tibda tara kemm kien importanti kulturi varji l-ilma u sea monsters u kreaturi u kreaturi u allat ma jispiċċaw qatt li għandhom x'jaqsmu mal-ilma. L-ilma kien importanti fil-kulturi kollha. Ġifieri, fl-istess mod li kien daqshekk importanti mill-aspett ta' deities and monsters da, kien hemm element ta' biżgħax li sea monsters ma kinux joħorġu bl-istejjer, imma biex għandek deskrizzjoni fizika ta' sea monster da' sinjal ħarġu fuq il-baħar, ħarġu fuq il-lake. Ġifieri element ta' dajjes issa kienu jbaħdu l-bot ma nafux. Imma naħseb li kien hemm kemm nies li qasmu overland qabel ma kien hemm is-separazzjoni tal-kontinenti kif ukoll trameta baħar, trameta xmajjar. Whatever, imma ngħidlek ma kienx xi ħaġa metodu wieħed, imma l-fatt li n-nies baqgħet trid tmur minn point A għal point B anke jekk m'għadx l-art ma jistgħux jimxuha, ma jistgħux jirkbu fuq iż-żiemel, ma jistgħux jaqbdu l-karozzin, whatever, imma xorta jridu jaslu, imma xi raġuni baqgħu illi xorta jridu jaslu, hemmhekk imbagħad aktar. Għax saħna sibna nirħipaw sorsijiet u affarijiet oħra. Iva. Li mbagġaw pigni u saw jisseħu militensi saw, Ursus militensi u l-Indian Fant, insomma. Tipo dawk qasmu bl-art u. Dawk qasmu bl-art għax biex jowmu jew ma naħsibx li kienu laħqu domestication ta' annimali hekk to the extent li nexxew mitalhom fuq dajsa ġewwa minn Sqallija jew minn Nord Afrika, dawk qasmu fuq l-art u nqabdu għaw. Kellna hip-hop ukoll. Jidirli. Għaxa inti tmur ardalam tri ta' l-Adam. Hip-hops ma tantx huma friendly. Xej, dak tank tal-gwerra. The deadliest, ma naħseb. Iju. U eżempju, meta kienu għax bdejt nirriċerka nara fuq ħaġa, eżempju meta kienu joqtlu xi annimal u hekk, dejjem kienu jirritornaw l-affarijiet lura, ġifieri kienu jużaw kollox ma jħallu xejn pratikament, imma eżempju jkun fata xi affarijiet jitfnuhom u jitolbu jirringrazzjaw lin-natura. Iva u hemm raġuni pratika wkoll għal dik. Jekk ħajjinna xek toqtol annimal, fija kedda biex xek taqbad annimal u toqtlu, ġifieri kemm jista' jkun ħatiħu minnu ħatiħu. Jekk imbagħad inti ħatħalli l-karkassa hemmhekk ħatattira il-periklu għax jiġu annimali biex jieklu l-karkassa u mbagħad biex idru għal fuq in-nies ma titxej. Ġifieri kemm minn l-aspett prattiku kif ukoll mill-aspett ta' ritwal, iva, wara kollox inti ħatħajja biex qed issostni oħra. Ġifieri il-ħajja kienet qiebsa u kienet irrispettata ħafna aktar milli dak li llum il-ġurnata, unfortunately, nara jiena. Jiena dejjem ngħid eżempju li jew in-nies jibżgħu għax dal-aħħar qajt ma' ħafna nies li jibżgħu li jmutu. Ħafna, wara tibża l-konċett li tmutu u tħalli l-affarijiet wara dik insomma. U l-iktar li tbeżżani hija li ma mmutx qabel ma n-nies li nħobb. Naf li egoizmu ma għax dejjem ngħidha. Però pratikament I come with terms li ħammut. Dak iż-żmien naħseb li kienet hija xi ħaġa normali għax inti qed toqtol il-ħin kollu biex tissostni ruħu. Apart hemmhekk life expectancy dak iż-żmien kellek xorta ta' 25. Bej 30-35 l-iktar maximum. Bej infection minn accident. Bej tispiċċa you bleed out għax kellek accident waqt il-kaċċa u lajt daqqata arn ta' barri u ħallik hemmhekk. Bej mart. Bej ħafna nisa kienu imutu iweldu.
Ġifieri iva. Naħseb dok li kienu jabżu 60 sena kien jaħsbuhom li huma mortali. Forsi kont issib wieħed minn kull 3000 forsi dak iż-żmien. Imma jekk mhux aktar rari. Però il-biża tal-mowt hija dejjem il-bniedem l-ikbar biża tiegħu it's the fear of the unknown, dak li ma jafx. Il-mowt it's the biggest unknown għal-bniedem u speċjalment min forsi kellu xorti li ma tantx esperjenza il-mowt. Jiena il-nida l-aħħar 24 sena minimum ta' żewġ funerali fis-sena, ħafna minnhom ħbieb. Rabbejtu l-kallu, ġifiri. You come with terms, but Minna ma trid, għada petata ħammut, tal-ostja għandi bilet jistennini jem. Efem, jek tkun ħatta tmut, hija xi ħaġa differenti, tagħmel affarijiet li tgħidhom. U le apparti minn hekk anke apparti nek, għandi ħbib tiegħi li mietu with terminal illnesses, mhux kulħadd accident jew overdose jew qatluh jew ħaġa oħra jew suicide. Kien hemm min miet b'kanser kelli żewġ ħbib tiegħi wieħed minnhom partikolari ħabib tiegħi sew 21 sena ħbiberija li miet b'kanser. Da il-moment li sar jaf batli għalli isma' li naf li ġbajt mur funerali jiddispjaċini ħajjiżdidlek ieħor. Għalli għax għandi cancer and it's terminal. U għalli ma ħanara jekk immurx għall-assisted euthanasia għalli għax ma rridx nagħti dik id-batija. Meta jkun xi ħadd għala faċli tgħid li għax il-ħajja sagra u li ma taqbilx magħha, imma meta tmissek hemmhekk tirrealizza. Jien naqbel magħha l-eutanasja għax inti għandek rajt, it-siti jedha tmut bil-kanser, ġifiri hija fucking diffiċli il-mod ta' kif jispiċċaw in-nies huwa inhumane. Ma jirrealizzawx ħafna min-nies kemm fiha paperwork jekk titmur għall-assisted suicide. Il-losta kemm fiha paperwork u testijiet biex jaraw li dak li jkun għadu kapaċi jieħu deċiżjonijiet għalih innifsu u tiswa l-flus u kollok ħafna opportunity to back out minna. U dak it-tip li at a certain point da ħabib tiegħi għalli xtaqt immur għall-assisted suicide għalli ma l-kanser ħajqtolni qabel ma jinnexxi l-immodem. U spiċċa qatlu l-kanser ġifieri. I would go out with a stunt jena. U kien jiġba jgħidli I think I'll go for a long walk off a short pier, ġifieri għaddi he was very, very depressed imma l-kwalità tal-ħajja da miet waqt il-pandemija. Immaġina dak kellu baw il-kanser l-infirex. Fi żmien ta' meta n-nies kienu jirrejdjaw is-supermarkets da l-Ingilterra kien joqgħod, jirrejdjaw is-supermarkets da għandu bżonn imur jixtri toilet paper biex ikun jista' inaddaf l-istoma x'kien għamel operazzjoni u kien bil-borża u ma jsibx. U jrid inaddaf kollox bideħ fis-sink. U kien li di indignation kien iħossu umiljatu da waħdu kien jgħixha ġifieri. Ibsa ta' xi ħadd jgħaddi minna. Ma jafx x'inhu jekk hemm Alla ma jafx x'inhu jagħmel, żgur Alla, żgur. Imma jiena naqbel magħha ġifieri nixtieq li tidħol Malta għax. Meta kien qalli qedlu jekk hemm xi mod kif nista' ngħinek ejli. Għax kont naf li tbatija għandu qudiemu, qatt ma ħsibt li ħanejt lil ħabib tiegħi. Hekk imma x'tagħmel? Le, jiena smani, jiena qed ngħidlek jiena hija xi ħaġa li hemm bżonn tidħol Malta. Iwa. Il-proċess vera kiefer u jiebes imma titara. Aħjar milli tara għal dak li jkun jgħaddi minn dik id-dibatija. Iwa. Dibatija kera. Mbagħad eżempju hawn min jieħodlok il-kimo, u mbagħad il-kimo tkissru iżjed, u mbagħad ma jkunx l-immune system. Ħafna mid-drabi infection toqtlu dak li jkun. L-immune system eżatt tkun qiegħda alla baxxa ħafna u tispiċċa. Sorry bikkejtek. Tkellimna fuq da suġġett. It's fine. Trabbieħ il-kallu. Xorta tħossu n-nuqqas. Tinduna li tkun tħoppil xi ħadd meta
tqum u taħseb fuq u l-istess feeling ta' jerġa' jiġi ġifieri pratikament dik għandna bżonna u għamma ta' bżonn isir xi ħaġa fuqha. Jiena qed ngħidlek hija xi ħaġa inhumane li tibqa' ħaj u tkun f'dik is-sitwazzjoni. Diki. Naqlbu s-suġġett. Iva, efemni, la semmejna Halloween, bil-fors ħallis biex nitkellmu fuq mewt, ġifieri, imma lejja hija realtà kifra, imma iva, ħafna nisma' mhux lesti li jiffaċċjaw u jibżgħu mill-mewt għax ma jafux xemm. Jien personalment tant rabbejt il-kallu illi ma nixtieqx immut ġifieri tifhem mhux ħażin nixtieq għaliex insibu żnanna. Jekk jista' jkun jekk ikolli kwalità ta' ħajja, imma la tiġri l-ħaġa naf illi it will be a reunion għalija. Ġifieri. Jiena ifhem kif sirt nifhemha jiena jaf terġa' tiġi. Jista' jkun ukoll. Reincarnation. Imma eżempju di tal-Halloween interessani edha f'diversi kulturi. Eżempju fis-South America u hekk jiċċelebraw Los Dias de los Muertos. Yes. Fejn jaqalaw il-mejtin. Hemm ċertu pajjiżi anke fl-Asja li jaqalawhom mill-qabad, il-bsuhom, inatfuhom. It's a reverence to the ancestors jaraw li remains tagħhom ikunu nodfa, ċelebrati. Fis-South America normalment jibnu dik li tisejjaħ offrenda, an ancestral altar, dekorata bil-fjuri u il-favorit u jaħarqu l-kopal u kollha għandhom sinifikat għalfej u jagħmlu ċertu ħelu tradizzjonali ta' dak iż-żmien u hemm raġuni għalfej kollox beħsieb isir. U l-kopal jaħarqu għax it helps guide the souls of the ancestors back to their family. Aħħar darba bdejt naraw qed jitkellem jiċċelebraw il-qrabat tagħhom u jaqalawhom minn hemmhekk biex is-soul tagħhom ma tispiċċax in-naħa l-oħra, allura dejjem jibqgħu mfakrin. U s-sena l-oħra jidhirli kelli l-opportunità li I participate in an authentic Dia de los Muertos celebration Malta. Għax ma nafx għadix Malta xi ma nkellima, imma dil-mara hi Messikana u immuvjat Malta u xtaqet tiċċelebra in the traditional way u organizzat kakao ceremony u mbagħad ġurnata bil-films Messikani li għandha x'taqsmu ma' Dia de los Muertos u mużika li għandha x'taqsam u bnejna offrenda. It was so nice. Jien mort hemmhekk xogħol, ġifieri, għax batet li qatt li tittiġi talma mejda. Għalt li u da kien event sal-Tiguljo u għamilna l-ewwel nofstanar kien il-kakao ceremony u l-bini tal-offrenda. U mbagħad wara nfetaħ għal-general public u tant kien chill u tant kien hemm atmosfera loving tal-bliħ. Dawk tnejn jiċċelebraw waħda Los Dias de los Muertos u mbagħad jiċċelebraw oħra fejn da propjament jekk niftakar sew qiegħda mqasma over a number of days mhux jumej biss illi jibdew minn jidir li 10 tiem qabel ma I could be wrong għax nsejt jimmoħħi żurżieqa. Jekk ma nkunx qedajta liċenti ninsa. Ma tkun hemmhekk x'imkien. Tkun hemmhekk mirdu ma x'imkien, eżatt. Ma fimni wara kważi 30 sena ninnerdja fuq dal-affarijiet. Xi kultant ikollok bżonnu refresher. U skont il-ġurnata ikun celebration ta' fażi differenti tagħha l-ħaġa. Da bħal m'għandek fil-kultura kristjana kif jagħmlu Malta għandek għandek il-mejtin kollu għaddisin kollha. Għaddisin kollha. Ġifieri xorta fl-istess żmien tas-sena. Jagħmlu bħal dijawr l-ewwel ir-randan u mbagħad għala tasal għal-lejt. Amma insomma. Tibni u waħda tibni fuq l-oħra. Xtaqt ngħidlek ukoll paganizmu Malta naf li Rene ħajorganizza xi ħaġa. Looking forward għaliha. ħatkun hemmhekk inti. Fimni, nieħu għalija jekk jgħid li la tiġix, ġifieri. Le kif qalli
kien qalli qabel ma ħarġet pubblika l-ħaġa u kelli nikdem il-sini għavolju kont mejta biex nsemmija l-ċertu nies imma qed l-għadu ma qal xejn hu ħal nikdem il-sini. Imma iva għalli issa diħla Malta Pagana qedlu għadajtu, spieħi, tlu kollek bżon xaħġa biex tejn fl-organization, għetlu ma jena count me in mejda, għadajt. Ma kont il-nisnin imbellen u den organizza xaħġa large scale, imma il-permessi kolla li kolla bżonnu ħaġa waħda qtajt qalbi, then he's good at organizing events, ġifiri la l-kadet u l-loopholes u l-mod propju ta' kif iżuru l-affarijiet jafu mun ħalli fideħ, jena fejn nista' nejnu bil-qalb kollha għaw bżonn li noħorġu daqsxejn aktar in the open with the general public, ħanejdu hekk għax when it comes to specific people, eżempju Pagan Malta jiena kont bdejtu kelli 13 bħala ċanni fuq l-RC. Minn hemmhekk imbagħad imxejna jaħu grupp u llum il-ġurnata Facebook, il-grupp dejjem private ħalli maħabba li Malta żgħira jekk inti tistaqsi fuq xi ħaġa mhux għandek it-sija tal-kuġin tal-kappillan. L-ewwel darba li bat li ħtaftni qed li mhux biex titnejjek hu. Meta nkun naf li xi ħadd bħalek pereżempju li għandek xogħolok li huwa podcast, jekk naf il xi ħadd li jaħdem fil-medja, ġurnalist, kittieb, whatever, ngħidulhom bil-qalb kollha itħlu, pero jekk tixtiequ tużaw xi ħaġa għal xogħolkom itolbu l-permess il dak li jkun għax hawnhekk I want to keep it a safe space għan-nies. Fight post u saqsejtkom. Eżatt, imma huwa importanti li jkun hemm community space, you know, that's been the motivation all along. Naqra membri. At this point qabisna 700. Mhux kollha jgħixu Malta, imma kollha b'xi mod jew għandhom connection ma' Malta. Forsi nies li twildu Malta jew għandhom ancestry Maltija u issa ma jgħixux hawnhekk, jew nies li jiġu regolarment minħabba xogħol, jew nies li għandek bħalma għandek ħafna nies Ingliżi jħobbu jiġu Malta is their favorite holiday destination, jibnu relazzjoni mal-pajjiż, mat-tempji tagħna, mal-enerġiji ta' Malta. Ġifieri kollha jkun hemm xilink minn hemm jew minn hawn. Ma somehow jisa tikber. Iva, u dal-aħħar jisu kien hemm daqsxejn influx ta' nies ġodda. Infatti xi kultant meta ikun hemm request għal xi ħadd li jibgħat u ngħid orajt mela dil-persuna mill-profile tagħhom ma nistax nifhem jekk hux it's safe for them to be in there jew jekk hux xi ħadd li ħajidħol hemm ma jifqa' kull kien spam. Imma ikun hemm mutual friends, nibat lil dak li jkun ngħidhom isma' Italja u Talija bagħtu request. X'taħseb? Għax jista' jkun eżempju jkun kollega tiegħek għall-argument u daħal hemm biex jissindika u jmur jekxiflek għajnek fuq ix-xogħol. U jġibek fit-trabil. Le, ma eżempju rajt li jippostjaw affarijiet sbieħ. Iva. Ġifieri mhux qed nippostjaw bħalma jien saqsejt isma' saqsejtkom kemm xi ħadd li tiġi jingħaqdu niddiskutu u inti rispondejtni ma l-ewwel u rispondejtni persuna oħra nsejt min kienet. Imma tipo neħu gost li kapejx li kważi nidħol fiha. Ikun hemm diskussjonijiet fuq folklore Malti, translations tipo dak hemm x'ismu Madonna jippostjaw wkoll ħafna affarijiet informattivi. Ma nafx hekk xjed minn ukoll naħseb. Naħseb nafal minn għattejt Iva, bat hemm xi ħadd ieħor jippostja isib xi dokumentarju fuq YouTube pereżempju jew jiltaqa' ma' xi event u jixxerjaħ hemmhekk, affarijiet ta' interess. Ikun hemm affarijiet varja minn jippostja daily reading da għandhom kollezzjoni ta' decks u kuljum joħorġu kardi jieħdu l-tat tagħha u japplowdjaw hemm. Ġieli jkun hemm mbagħad ġieli jkun hemm diskussjoni daqsxejn aktar sensittivi, eżempju xi ħadd ikun ġalu xi ħaġa and they want opinions, jew jkun għaddej minn xi fażi diffiċli, ġifieri ikun hemm jew
jippruvaw jibnu daqsxejn aktar il-komunità tagħhom. Forsi xaħat ikunu ħossu daqsxejn iżolat għax ma jaf il-ħadd aktar li jipprattika ċertu affarijiet li għandu ċertu twemmin. Imma somehow all these years later għadna għaddejjin u jena anke il-ħanut kont provajt nibdieħ meta kelli 18, but it wasn't the right time. Għax l-unika opportunitat li kelli dak iż-żmien kienu jkunu alternative events biex narma mejda x'imkien. Illum il-ġurnata, events ta' organizzati mill-konsilli lokali, events kbar bħal festivals. Narma fihom mingħajr problema ta' xejn, dak iż-żmien kienu jippruvaw jaħalquni ħajja kieku. Kieku nazzar dammur. Ngħidhom isma' nbeħda l-affarijiet, nista' narma mejda u fejġejt. Mela, Rosalind, qabel ma nagħlqu. Għal-futur, x'għandna apparti dik ta' Renea, taħseb li ħajkollna eżjed? Jalla di tkun waħda minn ħafna, ġifieri. Kif dejjem jiġrek persona waħda tagħmel xi ħaġa u mbagħad dejjem ħasseb min jitħajjad, jalla ikun il-każ li n-nies jitħajdu jorganizzaw xi affarijiet oħra. Along the same lines, issa naraw, nittamaw nistgħu. Jien min-naħa tiegħi kull meta norganizza xi ħaġa tends to always be on a smaller scale għax ċans persona waħda titlaħħaq malla affarijiet kbarrane dak xogħlu jien xogħol il-ħanut, workshop l-emmulaw u meta xaħat jistaqsini taf xaħat jagħmelek, taf xaħat jagħmelek ngħidhom ejwa, sekwenta ħadoħolx il-lista għax tant sirt naf nies li u min jagħmel readings, u min jagħmel reiki, u min jagħmel ħaġa, min jagħmel oħra li bil-fors titlista at this point ħalli ħadd ma jħolli ħax ma tinsa l-ħadd. U ħajkolli area fil-ħanut li ħatkun hopefully it serves more of a community space. Għax ħajkun hemm kamra partikolari apparti li nużajjen personali għal workshops jekk inti tagħmel readings u għandek bżonn spazju. Tista' tgħid isma' nista' nagħmel readings hemm mhux problema bil-qalb kollha. Bżonn xoxat għal dak li jkun bħala commitment li f'dik il-ġurnata f'dak il-ħin ħajjiġi ħajkun qed juża l-kamra u ħalli mhux imbagħad jibbukja u ma jisaqx lemm u jfott il-ħadd ieħor bil-Malti. Imma personalment li interessani li da jekk għandu klient ġi għal reading għandu jew għandu klient għal reiki, għal massaġġ, whatever, ħajgħaddi mill-ħanut biex jitlem fuq. U fiħsibni eżatt faċċa tattara xi waħħal notice board ħalli jekk kien qed torganizza event, jekk kien qed tfittax xi ħadd minn ta' forma study group, whatever, tista' twaħħal man notice board. Astja, l-idea dejjem kienet community. Komunità, eżatt. Ġifieri jindikija għal ħaġa. Mhux kalt. Le, community. Komunità, eżatt. Community. Għax hemm differenza bejn kalt u komunità. Iva, kalt dejjem għandek il-leader. Il-leader. Community is like a circle. Mhux hekk. Aħna when we celebrate a ritual, whatever, we are in a circle. Eżatt, il-ċirkol għandu bidu għastmim, m'għandux xi ħadd li huwa fuq l-oħrajn, kulħadd ugwali, ġifieri dejjem dik il-mentalità nipprova nagħmilhom jien l-affarijiet insomma. Grazzi, Rosalind, forsi nerġgħu nintaqgħu fil-futur. Meta trid. Thank you ħafna. You're welcome. Nirringrazzjaw l-sponsors qabel ma nagħlqu 302 Motors, il-Patrick Prince u Tashmoon Caterers. Grazzi tal-li kontu magħna u nispera li sibtuha interessanti. Thank you.